Samantha Azzopardi ta' 28 sena Awstraljana minn Sydney ta' dixxendenza Maltija ammettiet l-akkużi ta' frodi wara li għamlet tabirruħha tifla tal-iskola. Dan f'qorti f'Hornsby fl-Awstralja nhar il-ħamis fejn wieġbet ħati għal 4 akkużi fejn kisbet vantaġġ finanzjarju. Deskritta bħala con artist jidher li fil-passat kellha mal-40 isem fals u kisbet vantaġġ illeġittimu mill-awtoritajiet Irlandiżi u Kanadiżi fis-snin 2013 u 2014 meta ġelithom jemmnu li kienet vittma ta' abbuż fuq tfal miżmuma minn traffikanti tal-bnedmin. Fl-Awstralja għamlet tabirruħha li tifla ta' 13-il sena bl-isem ta' Harper Hart u saħansitra tpoġġiet foster care. Bekk Azzopardi frodat id-Dipartiment tal-Familji u s-Servizzi tal-Komunità permezz ta' kura medika. Dan apparti li kisbet iPads, Opel Cards u telefon ċellulari minn għaqda mhux governattiva. F'Sydney Azzopardi riċiklat l-istorja tagħha imma ġiet imwaqfa meta d-Dipartiment tal-Familji għamulu suspetti u għafża l-Pulizija. Il-mara ta' 28 sena ma talbitx għal ħelsien mill-arrest u mistennija terġa' tidher quddiem il-qorti fit-28 ta' Ġunju.